Fil-letteratura tagħna kemm il-darba niltaqgħu mat-tema tal-maternità. Fil-ktieb U tisbaħ missier, il-kittieb Sergio Grech jiftħilna tieqa għal fuq l-esperjenzi paternali b'riflessjonijiet li varjaw minn serji sa umoristiċi. Dal-ktieb nista' ngħid li għandu storja naqra twila fis-sens li jiena kien hemm żmien fil-ħajja partikolari tiegħi fejn ngħidlek kont naffaxxina ruħi mill-innoċenza ta' tfal u ħafna drabi kont nikteb dawn l-esperjenzi fuq il-Facebook. Niftakar li darba minnhom kont jgħid f'intervista fuq Radio Malta fil-programm Seħer il-Malti tal-Professur Manuel Mifsud u Thomas Pace u kelli intervista simili għal din fejn kont qed nitkellem dwar il-kotba tiegħi. U qabel ma għalaqna hekk il-Professur Manuel Mifsud kien qal u speċi Sergio għandu aspett ieħor interessanti u rrefera għal dawn l-istejjer. U kien qal li dawn l-istejjer għaliex ma tippubblikhomx fi ktieb. Ngħidlek issew, dak il-ħin ma tantx tajt jisni każ ta' din il-proposta għaliex fl-aħħar mill-aħħar u veru l-istejjer ta' tfal huma komuni u ħassejt li m'hemm xejn straordinarju fil-ħajja ta' tfal li għandi jiena li ħaqhom ikunu fi ktieb. Imma mbagħad iktar m'għadda żmien, iktar iddeċidejt li nieħu l-proposta bis-serjetà, mort għand pubblikatur, però l-pubblikatur ta' nisfida għalli ma nixtieqx sempliċement li nagħmlu cut and paste minn dak li ġader, għalli imma nixtieq li anke noħolqu ktieb. U nħoloq dan il-ktieb U tisbaħ missier li fl-aħħar mill-aħħar fih ħafna stejjer ġodda, fih ħafna aneddoti ġodda u hemm ukoll numru ta' riflessjonijiet interessanti. Ovvjament, dan mhux manwal biex wieħed irħabbi t-tfal, mhux xi ktieb psikoloġiku dwar it-tfal, imma nittama li jiftaħ tieqa fuq id-dinja sabiħa u innoċenti ta' tfal. Ovvjament, nista' ngħid li l-ewwel sfida kienet li dan il-ktieb kemm jista' jkun rittu jkun awtobiografiku, ġifieri dak kollu li jiena nirrakkonta huwa mhux sempliċement l-immaġinazzjoni tiegħi, ġifieri mhux sempliċement dak li nimmaġina li ġara imma kemm jista' jkun xtaqt inkun anki fidi lejn ir-realtajiet li għaddejt minnhom. Ġifieri dik kienet nista' ngħidu l-ewwel triq importanti. Ovvjament, ktibt numru ta' stejjer, oħrajn twarbu, oħrajn neħħejthom għal kollox, għalkemm imbagħad sibna ħanajtek spazju għalihom għaliex qegħdin jidhru wkoll fil-ħarġiet tas-satar, però barra minn hekk ukoll kien hemm proċess anki ta' editjar, ġifieri nirringrazzja anke lill-pubblikatur li ħaħsieb anke li jeditja, iqajjem mistoqsijiet, ovvjament rid inkun anki xi ftit li noqgħod attent ħanajtek għaliex jista' jkun li s-suġġett ta' tfal anki forsi anqal xi ftit ta' dwejjaq speċjalment għal dawk il-koppji li m'għandhomx tfal. U allura wieħed trid anki jaħdem mod anki sensibbli ħanajtek biex fl-aħħar mill-aħħar jasal dan il-ktieb. Nista' ngħid li kien hemm reazzjoni pożittiva ħafna. Ġifieri jiena personalment anki ma kontx qed nistenna din ir-reazzjoni. Xi ħaġa interessanti kienet li anki l-midja soċjali qabdet dan il-ktieb u nistgħu ngħidu li ħafna nies għamluh tagħhom għaliex naħseb l-avventuri li nirrakkonta f'dan il-ktieb huma komuni huma l-esperjenza ta' ħafna nies. U fl-aħħar mill-aħħar is-soċjetà Maltija għadha tagħti importanza l-irwol ta' tfal u naħseb anki dan kien is-suċċess wara dan il-ktieb. Niftakar darba minnhom kien hemm persuna partikolari li fett lilha tagħmel post irċevejtu dak kollox kien u kien hemm ritratt tal-qoxra tal-ktieb. U f'daqqa waħda nista' ngħidu li twieled dal-moviment żgħir ta' nies li anki huma tħajru jixtru ktieb u anki tħajru jesponuh fil-medja soċjali. Mbagħad kellna anke reazzjoni tajbin anke fil-gazzetti, intervisti fuq it-television, intervisti bħal dawn. Jiġifieri naħseb li missejna ftit tal-korda wkoll. Ħanażel żewġ partijiet żgħar mit-taqsima l-umerizmu ta' tfal. Nala envelop bil-sieni jaqbes it-tifel, pa qed tagħmel il-lipstick
Nistaqsi lit-tifla x'jiġrili jekk nikdeb. Jikbirlek imnieħrek. Nirrabja għax ifriżali l-laptop. Taqbes it-tifla. Mela tħossi l-bart, pa. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.